48 siegħa wara każ li xokja lil bosta fejn tifel tat-twelid li kien għadu bil-kurdun instab imgeżwer qalb il-ħwejjeġ f'parapett ta' blokka ta' appartamenti f'Buġġibba, il-Pulizija identifikat u bdiet tkellem lill-omm It-Tifel. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li l-omm hija Maltija u sorsi qrib ikkonfermaw li għandha 22 sena u tgħix il-qawra. L-istess sorsi qalu li żagħżugħa għandha tifel ieħor ta' sena u fl-aħħar sigħat saru l-arranġamenti meħtieġa biex dan jinżamm il-kresh tal-Ursolini. It-tfajla diġà kienet qed tiġi sorveljata mis-servizzi tal-ħarsien tat-tfal u bħalissa qed tinżamm l-Isptar Mater Dei. Il-Maġistrat tal-Għassa ħatar lill-Psikjatra Ethel Felice biex teżaminha matul il-jum tat-tnejn. Il-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali qed tinvestiga l-possibilità ta' każ ta' vjolenza hekk kif fuq l-omm intlema' xi tbenġil. Min informazzjoni li kiseb News jidher li żagħżugħa kienet tiffrekwenta bar f'Buġġibba u jista' jagħti il-każ li kellha relazzjoni mal-operatur tal-bar. Il-każ xokkanti seħħ il-ġimgħa wara nofsinhar, meta t-tarbija nstabet mill-ġirien fl-entratura ta' blokka ta' appartamenti fi triq il-korb tal-Pjunieri f'San Pawl il-Baħar. Fuq il-post marru diversi uffiċjali tal-Pulizija u ambulanza li ħadet lit-tifel l-Isptar Mater Dei. L-ewwel eżamijiet mediċi li saru lit-tifel sabuh f'kundizzjoni ta' saħħa tajba, għalkemm sorsi qalu lil News li għalissa jrid jibqa' jinżamm l-isptar biex isirulu aktar testijiet u mhux se jkun għall-adozzjoni. It-tifel li ngħata l-isem ta' Kristjano fuq xewqa tal-maġistrat inkwirenti mistenni jitpoġġa taħt care order u jittieħed għand is-sorijiet tal-Ursolini. Il-Maġistrat ġew mifsud għadu qed jinvestiga l-każ bl-għajnuna tal-espert mediku Dr. Mario Xerri u l-istariġ tal-Pulizija għadu għaddej.